Illum sa nagħtu bidu għall-programm billi mmorru l-imdina f'Palazzo De Piro fejn hemm għaddejja l-wirja Ħarbaħolma li qed jippreżenta Silvio John Camilleri. Palazzo De Piro l-Mdina imma dija palissa wirja ta' pittura ta' Silvio John Camilleri. Din hija l-ewwel wirja personali tal-arti ta' dan l-artist li studja l-arti lejn tmiem snin design fl-Iskola tal-Arti l-Belt Valletta u wara li kiseb id-dottorat fl-studji marbuta ma' servizzi finanzjarji, kompla jistudja l-arti għand is-Soċjetà Maltija tal-Arti fil-pittura tal-figura u l-inċiżjoni ma' diversi artisti Maltin. Għalinti tajta t-titlu ta' Ħarbaħolma. Ħarbaħolma? L-għonet t-titlu kriġna biħ jiena kim mal-kuratur, Dr. Kriċin Attart, li kinta għajnuna kbira f'din il-wirja. T-titlu Ħarbaħolma jalludi s-intendi għal-kunċett ta' ħarba, ħarba mir-rutina ta' kuljum, u ħolma l-istess ħaġa qed taħrab mir-geġuġija tal-ħajja ta' kuljum. Mifatti ħafna mir-kwadri hawnhekk juru imkejjen. Fejn wieħed jista' jmur biex jaħraq minn din ir-rutina. Il-kunċett ta' ħolma huwa wkoll jalludi għal kastija il-ħolma li jkollu probabbli kull artist li xi darba jagħmel l-ewwel wirja solista tiegħu, ħolma li għalija issa ġiet realtà. Saret realtà. Ħarba u ħolma li toħodna f'inħawi mill-isbaħ f'Malta b'mod partikolari fiż-Żurrieq. Għaliex iż-Żurrieq? Il-maġġor parti assoluta ta' kwadri juru iz-Żurrieq, però wkoll xi xeni mill-Siġġiewi, mill-Ħaddingli, mill-Gudja, però dawk huma l-eċċezzjonijiet. Fokajt ħafna fuq iż-Żurrieq, mhux sempliċiment għaliex jiena miż-Żurrieq, imma l-ewwel għaliex meta wieħed ikun imdorri ħafna f'ċertu ambjent, jisu jieħdu for granted u allura ma tantx jagħti każ. Jiena provajt immur kontra dik it-tendenza, nipprova nanalizza daqsxejn l-ambjent li ngħix fih jiena ta' kuljum. Raġuni oħra għaliex hemm ħafna kwadri li jiffuka fuq iż-Żurrieq hija li jiena ħobb ħafna nirrepeti u nerġa' ninterpreta l-istess suġġett għaliex għalija repetizzjoni hija sors kif wieħed ikollu jkun iktar kreattiv għax meta ħadd irrepeti l-istess suġġett trid tara se tagħmel differenti għax inkella kull kwadru jiġi bħal ieħor. Jew ħajkollok tibdel il-color scheme jew il-kompożizzjoni jew il-mod kif applikajt iż-żeba. Għas intendi meta tirrepeti ċertu mkejjen ħadd tispiċċa ċerti ammont ta' kwadri li juru l-istess post iż-Żurrieq. Fil-fla u l-blu grotto, il-girgenti, il-munqar u id-babu, il-kappella ta' bir miftuħ u iz-Żurrieq kollha siti li Silvio John Camilleri biddel f'proċess ta' metamorfosi artistika f'tempji ta' meditazzjoni, sibiet u emozzjonijiet li l-artist jaqsam ma' kull min jitfa' għajnej fuq il-pittura tiegħu. Il-midja li qed tuża hawnhekk f'dawn il-kwadri. Il-midja hija primarjament xogħlijiet tal-akrilika. Ħafna mill-kwadri inħadmu, anzi kwadri kollha inħadmu s-sena l-oħra fl-2019 bħala regola bejn wieħed ieħor bdejt bil-kwadri żgħar, imbagħad għaddejt għall-kwadri ikbar. U din l-akrilika jiena applikajtha b'mod differenti, partikolarment fil-kwadri żgħar, kont qed naħseb fihom aktar bħala sketches u allura hemm żeba ġeneralment iktar applikata b'mod oħxon u iktar spontani. Imbagħad meta għaddejt għal xogħlijiet ikbar, bdejt nipprova fittex interpretazzjonijiet oħra. Allura hemm xi xogħlijiet fejn sfumajt iż-żeba, xogħlijiet oħrajn fejn ħallejt il-kolpi tal-pinzell jidru b'mod evidenti ħafna, imbagħad hemm xogħlijiet fejn xtaqt li nissimplifika ħafna suġġett li kważi kważi mbagħad jibdew jersu lejl astratt. Ma dawn il-pitturi kollha ma' din il-kollezzjoni għandek ukoll qatturi kol żewġ inċiżjonijiet.
Dawk inħadmu fit-ċuriru fl-iskola tal-arti fil-Gard Valletta, fl-istudio tal-inċiżjoni meċi minn Lino Borġ, li nirringrazzja ħmina għax mirgħaj l-għanuna tijaw sinten daw l-inċiżjonijiet ma kienu xisiru. F'waħda minnhom provajt nagħti l-impressjoni li hemm sketch bil-lapes u fi ħafna daqqiet spontani. Fl-inċiżjoni l-oħra użajt ukoll it-teknika tal-akwatint biex notjeni effett ċertu effett oskur li f'dak il-każ jirraffigura it-triq, it-tarmak ta' triq. Inċiżjonijiet ukoll ix-xena tagħhom interpretajt anki bl-akrilik ambatu. Iva, iva. Infatti qed naħseb biex il-kwadru relatat ma' ġenb dawk l-inċiżjonijiet. Però l-inċiżjoni s'intendi hija mbagħad teknika differenti mill-akrilika, għaliex inti tibda bi pjanċa tar-ram, fejn mbagħad tiksiha bix-xema u tigref id-disin tiegħek. F'dik ix-xema, imbagħad meta tniżel fl-aċtu, ix-xema ħatibqa' intatta, ma fejn tkun grift, l-aċtu ħajibda jigref, ħajibda jiekol mir-ram. Wara tispiċċa bid-disin inċis fuq dik il-pjanċa tar-ram. Imbagħad tapplika l-linka, dak il-linka żejda u tipprintja bl-idejn ġo magna tal-pressa apposta. Għal tejb li ħarġ mal-wirja, l-kuratur Christian Attard jgħid li fil-waqt li l-artisti medita fuq sbuħija tal-blat jew tal-flora fix-xena quddiemu, jinnexxielu jħares il-bogħod lejn il-baħar li l-kuratur ikompli jfisser bħala metafora ta' ħarba, ta' ħolma li twassal lil-għin minn dak li jista' jara bajnejh. Tħoss li inti verament qiegħed bħala Silvio John Camilleri l-artist f'dawn il-kwadri u permezz tagħhom ri twassal xi messaġġ partikolari? Rigward fejn qiegħed, waqt li kont qed nagħmel dawn il-kwadri kont iffukat ħafna fuq dak li kont qed naħdem fuqu. U aktar kif taqba' ċerta ritmu, ma tkun problema xejn biex taħdem. Pereżempju kelli ċerti kwadri wieħed minn dawk li qiegħed hemmhekk warajna, għamilt tufħin verament qasir. U għamiltu kważi bħalli kieku ngħid kont fis-sakra taqbad u taħdem tant tkun imdorri f'dak ir-ritmu li tibda taħdem b'mod spontan. Maħrub f'ħolma insomma. Ekku, u rrid ngħid li ma kontx fis-sakra ukoll. Issa fejn qiegħed issa ngħid dak id-dritt għadni daqsxejn indeċiż għaliex wara l-ewwel pass wara din l-ewwel wirja. Jista' jkun li inkompli nevolvi fuq din l-istess tema, jista' jkun nagħmel xi ħaġa totalment differenti, però naħseb dawn huma l-problemi li jidħol fihom naħseb kull artist din id-deċiżjoni ta' wieħed xi li jagħmel. Skont kif tħares lejha, kux problema li mhijiex problema, anzi hija manifestazzjoni u x'hekk ta' kreattività. Nankollu Silvio John Camilleri jirnexxielu iwasslu bl-arti tiegħu. Palett restritt għal ftit kuluri, mingħajr ħafna dettall żejjed, pinzellati qawwija daqskemm sottili li joħolqu kompożizzjoni li fil-waqt li tbaxxi l-għajn tqanqan emozzjoni u kurzita għas-sit li jinterpreta f'dak li l-artist qis bħala labor of love.